Il-biodiversità hija l-kelma tiddeskrivi tista' tgħid il-katina li tiżisti bejn il-fauna u l-flora, il-pjanti u l-annimali. Dik il-katina li minna nifhmu r-rabta tista' tgħid delikata bejn l-ambjenti fejn jiexu dawn l-annimali u l-pjanti u kif dawn letteralment ma' żminijiet żviluppaw u evolvow. F'Malta għandna l-impressjon li għandna ambjenti fqar u ma tantx għandna annimali u pjanti. U f'dan il-programm se naraw ir-rikkezza ta' tista' tgħid il-biodiversità fil-gżira ta' Malta u Għawdex. Kif smajna programmi oħra, hemm erba' tipi ta' habitats, ambjenti naturali. Il-bosk, il-bosk jew il-bosk mediterran, il-makja, ix-xari u l-isteppa. Tista' tgħid l-isteppa f'Malta Għawdex huma rarissimi immens. Ftit li xejn insibu minn dawn tip ta' ambjenti, ftit li xejn faldu minn dawn l-ambjenti. Imma x-xari, dak li bl-Ingliż nafuh bħala l-garig, qatt fadal medet mhux ħażin u fihom insibu varjetà enormi ta' flora. U kif ukoll annimali oħra. U fifrar, propjament il-staġun, il-xar fej qed niffilmjaw bħalissa, tista' tgħid hija r-rebbija tal-Mediterran. Filwaqt li ħafna drabi nitkellmu dwar ir-rebbija minħabba l-iktar il-poeżiji li nisimgħu mill-Ingilterra li r-rebbija f'Mejju u Ġunju, fil-Mediterran ir-rebbija hija frar Marzu. U f'dan il-perjodu ikun hawn numru kbir ta' pjanti li ikollhom il-fjuri u numru kbir ta' ħxejjex u dak li bl-Ingliż jgħidulhom shrubs li ikollhom il-fjuri. U anki l-annimali jibdew littalment jaħsbu biex jew ibejtu jew inkellhom ikollhom iż-żgħar. Infatti f'dan iż-żmien ikollok l-asafar littalment qed jaħsbu diġà biex jagħmlu l-bejta. Ma l-iktar ħaġa interessanti fix-xari huma dawk it-tip ta' pjanti li ftit li xejn jieħdu bis-serjetà imma li infatti huma indiġeni li infatti jinstabu Malta u fir-reġjun u dawk endemiċi li jinstabu Malta biss. Fosthom insibu pjanta li ħafna drabi nsibu qed naraw dil-pjanta hawnhekk li nsibu ħafna drabi ma' satar imma infatti mhux satar hija tip ta' jiedula bil-Latin euphorbia mal-tensis tinstab Malta biss. U f'dawn l-inħawi insibu ħafna minn daw it-tip ta' xejjex li ħadru mhux biss fi żmien tar-rebbija imma wkoll fis-sajf meta laqas ikun hawn ilma, laqas ikun hawn l-iskien idea ta' xita. Dawn il-partijiet huma magħrufa ħafna dawn il-medet tard huma magħrufa ħafna s-satar. U ma s-satar ikollok tista' tgħid numru kbir ta' insetti li jiddependu mhux biex jgħixu imma kif ukoll biex jipprovdunna wkoll b'dawk l-affarijiet li tant aħna magħrufin għalija. In-naħal li jfittxu il-fjuri tas-satar f'Ġunju, fl-aħħar ta' Mejju Ġunju u l-bidu ta' Lulju u daw iħallulna b'dik il-ħaġa li tant aħna magħrufin għalija l-għasel ta' Malta u Għawdex. Ftit li xejn hawn imsiġar naturali f'Malta, l-ftit li hawn huma dawk il-ftit tista' tgħid roqoq żgħar ta' ballut li nsibu fil-wardija, fis-selmun, imma ftit li xejn hawn bosk naturali. Matul iż-żminijiet kien hawn ħafna attentati biex jiġu kreati tista' tgħid foresti żgħar. Imma daw ma jirrappreżentawx siġar tista' tgħid naturali, imma ktar siġar indiġeni. Imma minkejja kollox għandna medet mhux ħażin ta' żebbuġ. Qegħdin f'post magħruf bħala ta' mrejnu u hawnhekk bħal ħafna postijiet oħra bħal miżieb kif ukoll madwar l-imġar u kif ukoll f'postijiet fin-nofsinhar ta' Malta madwar ħażabbar hemm postijiet kbar
fejn hemm iż-żebbuġ. U f'dawn il-postijiet wieħed jista' jsib tista' tgħid ħafna safar li qattgħu x-xitwa magħna. Mhux biss il-Pit Rossi, ma kif ukoll għasafar oħra bħal l-imlievez u għasafar li ifittxu il-ken f'daw daw is-siġar fosthom is-turnell u kif ukoll għasafar oħra. Kif jitilqos l-għasafar tax-xitwa? Jipprovaw jużaw dawn l-inħawi għasafar tal-passa, fosthom il-gamim u kif ukoll għasafar oħra li ipassu fil-gżejjer Maltin. Hemm ukoll numru ta' għasafar li jippruvaw jbejtu u fost iktar għasafar li qed jippruvaw jerġgħu jirtornaw Malta u jerġgħu jippruvaw jbejtu inżibu n-żazzarell ta' tikki bl-Ingliż spotted flycatcher u kif ukoll l-isponsuni, il-ċefinċis. Xi kultant ukoll ikun hemm attentati biex ibejtu għasafar oħra. Huwa ċar li iktar ma jgħaddi żmien, iktar ma jkun hemm inqas kaċċa fir-rebbija, iktar ma jkun hemm inqas impatt mill-bniedem, iktar għasafar jippruvaw ibejtu u hemm records ċari li inqas kaċċa ifisser iktar ċans li għasafar jibqgħu magħna fix-xhur tar-rebbija u tas-sajf. Wara li rajna l-feature, in-natura u l-bniedem, rġajna Oikos, il-raba puntata, magħna fl-studio Joe Sultana, issa drajnieh, resident fil-programm Oikos, Dr. Ellen Dejdun, biologista. Xtaqt nibda bik, Dr. Dejdun, qabel ma ndur fuq Joe. Ħafna nies għandhom impressjoni f'ira tal-ekoloġija f'Malta. Jimmaġinaw li meta nitkellmu fuq diversità, biodiversità, jimmaġinaw li Malta hija f'ira immens u meta ovvjament jaħsbu fil-biodiversità jimmaġinaw il-foresti, jimmaġinaw annimali kbar, jimmaġinaw ovvjament li Malta ħlif art nieċfa u forsi xi ftit widien m'għandna xejn. Din l-impressjoni mhix il-verità mhux hekk? Di misconception kbira ħafna, imma ma ngħidx li hija biss għall-Maltin. Fatti l-bioloġisti jistmaw li hawn mal-bejn 10 u 15 miljun speċi li jeżistu fid-dinja. Iżda s'issa nafu b'żewġ miljuni, żewġ miljuni biss ġew skoperti. Jiġifieri globalment għaw dal-faqar ta' knowledge dwar x'inhi biodiversità. Imma l-Maltin veru, pereżempju, jekk insemmu naqra figuri oħrajn biex forsi nħelbu din misconception li hawn. Malta huwa stmat li hawn mal-5,000 speċi ta' pjanti u annimali, ġibet ninkludi l-insetti kollha wkoll. Ġifieri li minnhom għandek xi 1,100 speċi ta' pjanti. Ġifieri infatti huwa magħruf li ħafna gżejjer fil-Mediterran huma magħrufa bħala biodiversity hotspots. Jiġifieri u anke l-Mediterran ġenerali bħala hotspot jiġifieri li għandhom numru sproporzjonat ta' speċi kumparat tas-sajz tagħhom. Jiġifieri u l-gżejjer huma terġa' kkunsidrati hotspot u hotspots. Għax x'għandek, inti meta għandek gżira, għandek is-soltu gżira għandha area ta' kosta li hija sproporzjonata għall-area inland li għandha hi. Għax inti gżira għandha ħafna iktar kosta milli għandha inland area. Issa l-kosta nafu kemm hija importanti mill-aspett ta' biodiversità. Ġu aħna ngħixu ma nafux xi ħassa, aħna fortunati. Ngħixu f'wieħed mill-iktar reġuni rikki tad-dinja, x'aħna naħsbu bl-Amazon Forest, naħsbu l-Indonezja, naħsbu l-Kongo. Imma il-Mediterran huwa biodiversity hotspot u terġa' ngħixu fuq gżira. U gżira li l-pożizzjoni tagħha fil-Mediterran ikoll hija importanti. Mhux gżira fin-nofsinhar ta' Franza, gżira bejn żewġ kontinenti. Infatti kull darba li jkun hemm xi spedizzjoni dejjem jaraw xjentifika jaraw kif ħajgħaddu minn Malta. Għaliex għax Malta hija post strateġiku fejn inti tista' timmonitorja x'qed jiġi fil-Mediterran biex insemmi każ żgħir. Bħalissa fil-Mediterran x'qed jisħon il-Mediterran, jidħlu ħafna speċi. Qed jisħon nitkellmu fuq it-temperatura tal-baħar Mediterran. Ekku mhux affarijiet oħra. Għax nibdew naħsbu fil-politika. Le. Meta qed jidħlu dawn l-ispeċi il-ġodda dan alien species mill-Suez Canal li dawn huma s-soltu jgħixu fibħra aktar sħan bħal l-Indian Ocean u l-Pacific Ocean, ħafna drabi daw jidħlu fil-East Mediterranean, il-Mediterranean tal-Vant, għax ovvjament is-Suez Canal hemmhekk wasa, u jifqu sa Malta. Għax Malta timmarka l-punt fejn il-Mediterran tal-Vant jintaqa' mal-Mediterran tal-Punent. U x'kien taqbeż Malta jkun qabża drammatika fil-kundizzjonijiet. Ġi Malta din f'post strateġiku biex nindunaw. Infatti meta hawn ħafna programmi bħas-sieżim li qed jitfgħu, qed jaraw kif jagħmlu, kif jinstallaw xi monitoring stations proprju f'Malta, għax Malta hija ideali biex tistudja n-natura. Joe, il-biodiversità hija kelma li tispjega
fija nifissa id-diversità fil-speċi. Fl-ambjent li jiexu fiju. Il-fauna u l-flora, l-annimali.